Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat jgħid li d-deċiżjoni dwar id-dħul tad-divorzju f'pajjiżna seta' tittieħdet mingħajr ebda ntħil tal-politiċi. Imma l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma ħax l-istess pożizzjoni tal-Partit Laburista u impona l-valuri personali tiegħu fuq il-partit billi ħa pożizzjoni konfessjonali tal-le. Il-Mexxej Laburista fil-waqt li jikkonferma li l-pożizzjoni tal-Partit Laburista se tibqa' dik li kulħadd għandu jivvota skont il-kuxjenza tiegħu għal Kburi li se jivvota iva għaliex irid ikun fuq in-naħa tajba. Kburi li ħammur nivvota iva, Kburi ħammur nivvota iva anke jekk inkun last man standing, anke jekk inkun waħdi u nerġa' nirrepetija, anke jekk ikun waħdi. U jekk ikun hemm vot wieħed favur introduzzjoni ta' divorzju responsabbli dak il-vot ikun tiegħi, żgur. Li kieku mingħajr id-divorzju ma jkun hemm ebda tkissir ta' ebda familja oħra f'pajjiżna kieku hu kien jivvota le, iżda din mhix ir-realtà. In-nies ħajbqgħu jiġġudikawna fil-kotba tal-istorja. Ħajbqgħu jiġġudikawna quliedna 5, 10, 20 sena oħra. U jien perswas u konvint li l-attitudni ta' qiegħed jikkampanja favur id-dħul ta' divorzju responsabbli. L-attitudni tiegħi u ta' nies oħrajn hija attitudni illi qegħdin fuq in-naħa it-tajba tal-istorja. Ikkritika l-fatt li minnu kontra d-divorzju ma ħareġ bl-ebda soluzzjoni alternattiva. Joseph Muscat qal li mhijiex soluzzjoni li nibqgħu kif aħna b'żewġ separazzjonijiet kuljum min jiflaħ iġib id-divorzju minn barra u min skont ma ntqal anke minn sindku tal-Partit Nazzjonalista għandu l-kuntatti u l-flus iġib l-annullament. Jekk jeżisti qbil li l-familji Maltin huma b'saħħithom, il-biża' li qed titqajjem id-divorzju ma tinftehimx, temm jgħid Joseph Muscat.